Pajjiżna assorba 98.7% tal-fondi Ewropej, magħrufa bħala fondi Norveġiżi jew Norway EEA Grants, ammont li jfisser li pajjiżna kien l-aktar wieħed li assorba flus minn dan il-fond minn fost il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg waqt li kienet iżur ix-xogħol li qed isir fir-roundabout tan-Nigret fir-Rabat. Borg spjega kif mill-fondi Norveġiżi allokati bejn l-2004 u l-2009 kien hemm 4,500,000 euro allokati għal pajjiżna u ġew użati għal 7 proġetti differenti. Jekk wieħed irid isemmi wħud minnhom pereżempju il-Park Fixrop Laġin, il-Master Plan taċ-Ċittadella u interventi oħrajn bħal fħalsa flieni fejn għandu x'jaqsam il-konservazzjoni tal-Epoġew. Borg spjega li mill-fondi Norveġiżi allokati fil-programm il-ġdid għall-2014 u l-2020 pajjiżna natalu 3 miljun euro iktar li se jkunu użati fi proġetti oħra. Issa qed inħarsu lejn il-proġetti taħt il-programm il-ġdid anke għax għandna iktar flus, 3 miljuni oħra. Dan huwa wieħed minnhom il-proġett fir-Rabat fejn qed nirreġeneraw iż-żona tan-Nigret u fl-istess ħin ser ikun l-ewwel ċentru nazzjonali fejn għandu x'jaqsam il-konservazzjoni tal-ilma, l-ilma riżors importanti f'pajjiżna u hemm interventi oħrajn bħal fil-każ tal-Jors ġewwa l-Imtaħleb u interventi oħrajn li jkunu qed jitħabbru fil-ġimgħat u xhur li ġejjin. Bis-swit ir-roundabout tan-Nigret fir-Rabat, Borg spjega kif dan il-proġett jiswa mal-1,500,000 euro u li mistenni jkun lest s'April tal-2017. Dan il-proġett se jwassal biex ir-rabtin igawdu minn spazju miftuħ, żieda fil-parkeġġ u ċentru ta' informazzjoni għall konservazzjoni tal-ilma. Apparti ċ-ċentru fejn ser ikun hemm l-informazzjoni dwar l-ilma, riżors importanti, kif ukoll anke ftit pass il-bogħod mill-Chadwick Lakes li hemmhekk hemm pjanijiet oħrajn maħsuba minn dan il-gvern se jkun qed tiġi riġenerata iż-żona sħiħa fost l-oħrajn żona ta' rekreazzjoni anke għat-tfal u l-familji kif ukoll maneġġjar aħjar ta' traffiku illi x-xogħol li jitfuqhom huma mistennija li jibdew imminentament.